Pajjiżna għandu l-ġen fl-esperjenza kurikulari moħna f'tibdil li qed iħalli l-akademiċi u l-istudenti jippruvaw ilaħqu mal-bidliet li qed jiddaħħlu regolarment fis-sistema. Kliem il-professur Carmel Borch, lecturer fil-Fakultà tal-Edukazzjoni fl-Università waqt il-programm NetLive. Bħala missier qal li f'dak il-ġen li qed jiddomina s-sistema edukattiva l-ebda student ma jista' jiżviluppa il-ħiliet tiegħu kif mixtieq. Mela bażikament u issa ħaniġġudika bħala missier ta' laqas bħala akademiku jew għallim, bażikament għandna esperjenza kurrikulari ġen. Ġifieri f'dak il-ġen ma tistax tiżviluppa, propju dawn il-ħiliet mod artikulat u mod preċiż. Il-professur Borch irrefera rapport PISA li jsir fuq 600,000 student minn fost 97 pajjiż. Dan juri performance ġenerali ta' Malta li għada taħt il-medja għax għandha lanqas rata ta' tfal li qegħdin f'livell 6 fejn wieħed igawdi minn ħiliet sofistikati għall-ekonomija u d-demokrazija. Dan juri d-diskrepanza bejn l-aspirazzjonijiet tal-poplu li jrid aktar demokrazija u l-sistema edukattiva mhux tirrispondi għal din it-talba. Fl-istess waqt għadu ta' tħassib ukoll kif l-istatistika hemm min jirnexxi bil-min jaf u mhux b'kemm taf. Jidher ċar li fl-edukazzjoni maħniex nagħmlu biżżejjed biex u vera irraqqu il-gap li hemm propju bejn tfal li ġejjin minn ambjenti privileġġjati u minn tfal li huma ġejjin minn ambjenti inqas privileġġjati. Fuq kollox dan is-settur qed jingħata budget miżeru fost l-oħrajn b'nuqqas ta' investiment fir-riċerka.